L-MIA qed tgħid li għall-kuntrarju ta' dak li qalu l-ALPA l-iskemi ta' inċentivi għall-operaturi tal-ajru ilhom fis-seħħ sa mis-sena 2007. Min tarif li għandu One News jirriżulta li dawn l-iskemi huma ddisinjati l-iktar għall-linji low cost huma applikabbli biss għal negozju ġdid. Sorsi qrib l-MIA qalu lil One News li l-Air Malta qatt ma setet tapplika għal dawn l-iskemi għaliex huma applikabbli biss għal rotot li qatt ma nħadmu minn u lejn Malta fl-aħħar 12 xahar. Inċentivi oħra li ħabbret l-MIA u li ma jgħoddux għall Air Malta huwa dwar li parkjer tal-ajruplani. L-MIA qalet li qed toffri l-ewwel sitzijat ta' parkeġġ b'xejn li ma inċentiv ftit li xejn japplika l Air Malta għaliex f'ħafna miċ-ċirkostanzi l-ajruplani tagħha tħallihom ipparkjati ferm aktar minn hekk. L-Assoċjazzjoni tal-Piloti qalet li l-Air Malta hija l-akbar klient tal-MIA u mingħajr is-servizzi tagħha l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta jista' jieħu daqqa ta' ħarta. Fis-sigħat li għaddew l-MIA ħabbret li naqset it-tariffi tal-fuel handling minn 12.50 € fuq kull 1000 litru għal €2.60. B'kollox l-Air Malta taħli medja ta' 2500 litru fuel fis-siegħa li jfisser illi għal kull titjira bejn Malta u Londra kull ajruplan ikollu bżonn mal-10,000 litru ta' fuel.